Konfoffa oħra illi hija parti mill-kobba mħabbla fid-dil fraudolenti ta' 3 sptarijiet. Din id-darba pagament ta' miljuni minn Stewart lejn Vitals Global Healthcare. Emails interni illi kienu għaddew bejn Stewart Healthcare u l-kap eżekuttiv ta' Vitals Ram Tumuluri juru illi kien hemm ftehim bejn iż-żewġ partijiet sabiex Tumuluri jitħallas 10.5 miljun euro biex iżomm skiet assolut dwar in-nuqqasijiet illi saru mill-kumpanija Stewart brabta ma' 3 sptarijiet Maltin. L-OCCRP żvelat illi kien kbir it-teddid legali bejn Vitals u Stewart wara li Stewart ħadu 3 sptarijiet taħt idejhom. B'dawn iż-żewġ partiti jilħqu ftehim fi frar tal-2019 sabiex Ram Tumuluri jitħallas 10.5 miljun euro fil-waqt li membru eżekuttiv ieħor ta' Vitals kien sa jitħallas 5 miljun euro. Total ta' 15 miljun euro sabiex iżommu fommhom siket dwar in-nuqqasijiet li saru fil-konċessjoni iddikjarata fraudolenti mill-qorti għal darbtejn. Intant ftit wara li għaddew dawn il-flejjes kbar, il-medja rrappurtat li Vitals ħallew warajhom 36 miljun euro dejn f'sentejn biss minn meta ħadu taħt idejhom l-isptarijiet. Bil-kap eżekuttiv ta' Vitals jakkuża lill-kumpanija Stewart illi kisru l-ftehim bejn iż-żewġ partijiet. Fil-fatt, avukat ta' Stewart bat email interna lill-kap eżekuttiv ta' Stewart Healthcare Armin Ernst fejn sqar illi kienu illi kalma s-sitwazzjoni bejn il-partijiet fil-waqt illi jinsista illi kien hemm mal-5 miljun raġuni għalfejn Stewart ma ridx joħloq keos f'Malta. Dan il-każ għadu s-suġġett tal-proċeduri fil-qrati Maltin u anka fl-Istati Uniti. Dan fil-waqt illi l-gvern ta' Robert Abela għadu ma ġabx lura mqar ċenteżmu mill-frodi illi sar matul is-snin.